Ir-restawr fuq il-pittura tal-Madonna ta' Karaffa reġa' tal-ħajja lil din l-opra tal-arti li tmur lura għal bidu tas-seklu 17. Fil-fatt din il-pittura biż-żejt kienet maħduma fl-Italja fuq talba ta' Girolamo Karaffa fl-1601 għall-Ordni tal-Kavallieri ta' San Ġwan. Karaffa kien ispirat minn affreski ieħor tas-seklu 15 tal-Nunzjata li l-Maltin kienu tant devoti leħ u l-komunità Maltija bdiet tara fix-xogħol il-ġdid ta' dan il-pittur famuż bħala il-Madonna ta' Karaffa. Fl-aħħar din il-pittura kienet għal-wiri titgawda fil-konkatedral ta' San Ġwan u magħha jispikka x-xogħol tal-fidda u s-sena straordinarja li bija inħadmet. Il-wirja issa ġiet trasferita għal-kappella ta' Filermos li diġà u mimli teżori li jaqdu l-identità rikka tagħna l-Maltin mal-passat. Fl-modi kull sena nhar-8 ta' Diċembru qed issir purċissjoni b'din ix-xbija mill-konkatedral sal-Knisja ta' Sarrija. Il-purċissjoni nqetet f'nofs is-snin 90 u kienet issir b'din ix-xbija antika tal-Madonna li ngħatat bħala rigal mill-Gran Mastru Karaffa u li għall-ewwel kienet fil-Kappella tal-Italja.